Il-Knisja, l-Arusa ta' Kristu, messa tkun leali, devota u fidila lejn Ġesu, ir-raġel tagħha. Però ix-Xitan sa mill-bidu net ipprova iqarraq bil-poplu tal-Alla u jbedhom mill-maħbub tagħhom. Din is-silta li għadna kemm qrajna, l-Ispirtu Santu rrid jgħidilna messaġġ wieħed importanti. Irrid iwissina bil-periklu li hemm li aħna, il-Knisja ta' Kristu, nkunu żvijati mill-lealtà tagħna lejn il-Mulej Ġesu Kristu. U dan jagħmlu b'mod partikolari b'tagħlim fals, dottrina ħażina illi tbedna mill-maħbub tagħna. Fil-kuntest tal-passaġġ li għadna kemm qrajna, għalliema folot kienu infiltraw fil-Knisja ta' Korintu. Knisja ta' Korintu kien bdija bil-ħidma ta' Pawlu sħabu. Meta telaqu ġew nies oħra u pruvaw jinfluwenzaw lill-insara hemmhekk u jiġbduhom lejh. Il-Korintin, l-insara f'Korintu, tawhom widen, tawhom il-pulptu biex jipritkawlhom, semawhom. Pawlu kien sfurzat li jikteb din l-ittra biex dak il-ħażel li kienu qegħdin jagħmlu, l-ħsara li kienu qegħdin jagħmlu dal-għalliema folot, li kienu nies mkabbrin bihom infushom, jiftaħru kemm huma tajbin, kemm huma elokwenti fil-kliem tagħhom, kemm huma super apostles, b'saħħithom ta' awtorità kbira, dejjem jiftaħru bihom infushom. Pawlu jgħidilhom, isma' dan huwa bluwa illi toqgħod tiftaħar kemm inti tajjeb int. Għallim fals waħda mill-modi kif ixxommu mill-bogħod huwa kemm jippoppa sidru quddiem ħadd ieħor u kif jilbes u kif iġib ruħu u jpoġġi lilu nnifsu fuq quddiem. Diġà turik illi bniedem bħal dan mibli bih innifsu. Imma Pawlu għalilhom isma' ħudu naqra paċenzja bija. Ħankun iblaħ jien ukoll u niftaħar bija nnifsi u nitkellem fuq innifsi. Tgħidli għaliex għamel hekk, għaliex waqa' fil-bluwa tagħhom biex jurihom illi dak l-iftaħir tagħhom ma kien jiswa xejn. Jekk kienu jiftaħru li huma Lut u kien ludi wkoll. Jekk kienu jiftaħru li huma għaddejja ta' Kristu huwa wkoll. Jekk kienu jiftaħru li huma għamlu xi ħaġa għalihom, Pawlu jispiċċa jiftaħar kemm huwa dgħajjefu u kemm bata u kemm sofra u kemm ma raqgħatx u kemm inkwieta għalihom. U fil-waqt li l-oħrajn kienu qegħdin jabbużaw jisolħuhom, Pawlu jgħidulhom jiena l-unika żball li għamilt magħkom li prittkajtilkom l-Evanġelju mingħajr ma ħadtilkom ħlas. U sraqt lill-aħwa f'Maċedonja li ġew jissapportjawni biex intom ma jkollkomx pis finanzjarju biex jiena nkun nista' niprittkalkom l-Evanġelju. Dak jagħmlu fil-kapitlu kollu. Illum però ħan nikkonċentraw fuq dawn l-ewwel 4 versi illi għadna kemm semmejna. Ħanerġa' naqrahom għax naħseb tajjeb illi indaħluhom ġo moħħna nisimgħuhom. Nixtieq kieku tissapportuni fi ftit bluwa, iżda da bilħaq qegħdin tissapportuni. Il-bluwa li ħajoqgħod jitkellem fuq innifsu. Għax jiena ġelus għajjur għalikom, ġelosija tal-Alla. Għax jiena rrastkom ma' raġel wieħed ħalli nippreżentalkom bħala verġni sanfja lil Kristu. Imma nibża li b'xi mod bħalma s-serpent inganna l-leva bl-astuzja tiegħu, hekk imħuħkom ikunu żvijati mis-sinċerità u s-sefa tad-devozzjoni tagħkom lejn Kristu, għax jekk jiġi wieħed jippritkalkom Ġesu ieħor li aħna ma prittkajniex, jew tirċievu spiritu differenti li ma rċifejtux, jew evanġelju differenti li ma ċċejtajtux, lil dawn tissappartuhom faċilment. Pawlu mill-ewwel jiftaħ qalbu magħhom. Jgħid isma' jiena għandi ejra għalikom, għandi ġelożija għalikom. Issa kull meta nisimgħu dik il-kelma l-ewwel ħaġa li tiġina f'moħħna li l-ejra hija dnub, le? U l-ejra ħafna drabi bħar-rabja, ħafna drabi hi dnub.
meta inti tħossok ħażin għax tara lil sieħbek għamel suċċess jew sieħbek għandu affarijiet aktar minnek u tħossok ħażin għal ħadd minħabba ħadd ieħor, dik hija ejra bażwija, dik hija ejra ħażina, dak huwa dnub. Imma hemm tip ta' ejra illi hija tajba u li hija virtu, meta inti lil dak li huwa għażiż għalik, lil dawk li huma eżiż għalik, inti trid tipproteġihom, trid tieħu ħsiebhom, trid tħarishom mill-ħsara, allura dik hija ejra tajba. L-imma missiera jgħiduli intom, jekk jara lil bintu qiegħda tiġi abbużata jew xi ħadd qed jipprova jabbuża lil bintu, għalkemm forsi jkun raġel ġeneralment mansu kwiet. L-imma missier meta jara l-bintu ħatiġi abbużata ma jsirx il-jum biex joħroġ jiddefendiha. U Pawlu qed jgħidilhom hekk qed inħossni jien għalikom. Hawn dawn li ġejjin biex jisorħukom, biex jiżvijawkom minn Kristu, biex jibgħedukom mill-imħabba tagħkom li hija Kristu, u jiena nħoss din il-ġelożija ta' Alla. Ġelożija ta' Alla. Tiftakru meta qal li Alla huwa Alla jur, tiftakru f'liema passaġġ l-ewwel darba fil-kmandamenti. Meta qalilhom la tagħmlu ebda xbija minn uxra tmiex qudiemhom, la tqimhomx għax jien Alla jur. Għax jiena ma rridx li l-glorja li hija tiegħi intom, il-poplu tiegħi tmorru u tagħtuha lil xi ħadd ieħor. U dak li kien qed jiġri f'din il-Knisja, Alla huwa jura l-Knisja tiegħu, għall-Knisja ta' ibnu. Għax Alla jrid li l-Knisja l-arusa ta' ibnu tkun arusa sabiħa, pura, nadifa, devota lejn Kristu. Mhux tagħti wiċċ lil ħadd ieħor. U jrid li Kristu ibnu ikollu mara illi hija devota tiegħu li tħobbu illi hija devota tiegħu. Jiena rraskom ma' raġel wieħed ħalli nippreżentakom bħala verġni safja lil Kristu. X'kien qed jiġri imma għalilhom nibża. Għandi dan il-biża' fiha illi bħalma s-serb fil-bidu, bħalma s-serb inganna l-Eva bl-astuzja tiegħu, bil-ħażen tiegħu, bil-qerq tiegħu, illi dan kien lest jagħmel minn kollox biex iwaqqaħħa lil-Eva. Xi ħadd li jkun determinat illi b'xi mod jew ieħor jasal. Is-serpent kien lest, ix-xitan kien lest illi b'xi mod jew ieħor iwaqqaħħhom lil Adam u l-Eva. Hekk għalilhom nibża li imħuħkom il-ħsibijiet tagħkom ikunu żvijati mis-sinċerità u mid-devozzjoni tagħkom lejn il-Kristu. Il-moħħ dak kien il-biża' tiegħu li imħuħkom l-ħsibijiet tagħkom insara ikunu żvijati. Hawnhi l-battalja għall-Knisja. Dan huwa l-arena tal-battalja. Dan huwa l-krux ta' kollox. Min jirbaħ il-moħħ jirbaħ. Aħna nafu illi l-fidi tiġi mis-smieħ. L-infedeltà ukoll tiġi mis-smieħ. Il-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma t'Alla. U l-infedeltà tiġi mis-smieħ tal-kelma tad-dinja ispirata mix-xitan innifsu. Il-battalja tal-Knisja hija fil-qasam tal-ħsieb, tal-filosofija, tat-tagħlim, tad-dottrina, ta' idejat. L-Apostlu Pawlu fl-istess sitra ftit qabel għalhekk. L-armi tal-gwerrar tagħna, mela hawnhekk għandna kuntest, għandna stampa ta' gwerra, ara kemm hija xi ħaġa serja din. L-armi tal-gwerrar tagħna mhumiex karnali, ħa ma niġġildux bl-idejn. Minu l-aktar bravu, minu l-aktar elokwenti u min għandu l-iktar proprjetà u min għandu l-iktar influenza politika. Mhux b'dak il-mod aħna niġġieldu. Aħna ma mmurux nagħmlu protesti biex ituna dak il-jeddijiet tagħna. L-armi tal-gwerrar tagħna mhumiex karnali. Iżda setanin balla għatwaqqieħ, skużawni, tal-fortizzi. Inwaqqaw ir-raġunamenti u kull pretensjoni li tintrefa l-fuq kontra tarif tal-Alla u nikkattivaw kull ħsieb għall-ubbidjenza ta' Kristu.
Mhux faċli biex tifhmu dal-vers, imma hawnhekk għandna stampa. Immaġinaw fortizza. Fortizza ta' ideat illi qegħdin iżommu l-bniedem milli jaraf lill-Alla. U aħna bit-talb u bix-xandir tal-Evanġelju immorru u nwaqqgħu dik il-fortizza. Inwaqqagħuha, inkissruha, nfarkuha biċċiet. Biex l-argumenti tagħhom nuruhom li huma bla bażi, li huma falluti, li huma żbaljati, li dawk l-ideat li iżommu lil bniedem il-bogħod milli jaraf lill-Alla. Mela nattakkaw u fl-istess ħin nikkaptivaw kull ħsieb għall-ubbidjenza ta' Kristu. Li dak li jkun il-ħsibijiet tiegħu, il-mod kif jaħsibha isiru biex jobdu lill-Mulej Ġesu Kristu. Qabel kienu ribellużi kontra l-Mulej, qabel kellhom ħafna ħsibijiet li jżommuhom il-bogħod mill-Mulej, immissa naħsbu b'mod u manjera illi nkunu disposti biex nobdu lill-Imgħallem tagħna. Il-biża' li mħukom ikunu żvijati. Kien reali fil-passat huwa biża' u hija possibilità reali fi żmienna, fil-Knisja tagħna, fil-ħajja tiegħek personali. Inti tista' tkun żvijat f'moħħok, fi ħsibijietek u titbiegħed mill-ubbidjenza lejn Kristu. Għaliex? Għax bħalma s-serb fil-bidunet, fiż-żernieq tal-istorja, inganna bil-ħażen tiegħu lil-Eva, hekk ukoll jagħmel lilek illum. Tiftakruha l-istorja fil-ġnien? Tiftakruh il-kmandament li tagħhom Alla lill-Adam u lill-Eva li jistgħu jieklu mis-siġar kollha? Ħlief minn siġra waħda. Dik kellha tkun it-test ta' kemm huma fidili lejh. U jkollok il-din Eva qiegħda ħdejn is-siġra u s-serpent ikellemha. U jgħidilha tassew għal Alla u din tidħol f'konverzazzjoni miegħek. Ma ġiex iħsieb tistaqsi skużi ta' inti min inti. Għalfejn qed tkellemni. X'taf fuq Alla? Tħobbu lil Alla? Le, din parlata miegħek. Il-serpent kien qarrieq. Ma għaliex isma' jiena Satana l-għadu kbir ta' Alla li rrid noħodlu postu u tani daqqa ta' sieq u keċċini mill-ġenna. Jien nobodu lill-Alla u nobod lilek u liż-żewġek għax intom moħluqin fi xbija tiegħu. Jiena ma niflaħx narakom. Ma niflaħx nara wiċkom għax ifakkarni f'Alla. U kif waqajt jien, issa għandi ħsieb li waqqa lilkom ukoll. Xejn lill-Alla li nobodu nkun qiegħed ninkih ftittu. Le m'għaliex hekk, ġie disguised moħbi taħt xbija ta' dan is-serpent u bida diskursata magħha. U hi l-bela tagħtu widen. U s-serp beda tassew li Alla qal la jiżra l-ewwel żerrija ta' dubju. M'hemmx għalfejn tibda bil-kanuni l-kbar. L-ewwel żerrija ta' dubju, mbagħad nitkellmu ftit ieħor, mbagħad fl-aħħar jgħidilha le żgur li ma tmutux. Imissa niċħdu l-kelma t'Alla. Nibdew b'naqra dubju fin, ejja niddiskutu u fl-aħħar naslu biex il-kelma t'Alla niċħduha kompletament. U Eva waqgħet. U żewġa li kien hemm kielu wkoll. Kienet imqarqa. Bil-Malti ngħidu biss taf x'laqata. Għax din ma qamitx filgħodu llum irrid nirribella kontra Alla. Ma marret fil-ġnien lejn is-siġra u qed tara kemm sabiħa, imma x'għamlet? Minn dan id-diskursata kollha li kellha mat-tentatur tagħha u ħarset u qalet, tidher sabiħa fl-għajnejn. Hija ħaġa tajba naħseb u li nkun li nsir għaref.
ma marriċ speċi jiena rrid ma nobdix il-lalla. Le, imina li qed tagħmel xi ħaġa tajba kważi xi ħaġa li ħadd tavvanza lilha nnifisha. X'kienet id-diviża waħda tagħha din il-mara fit-tentazzjoni? Alla qal la tiklux minna. U tista' ġġib li argumenti minn hawn sal-Amerika jien min issa nisma' għax il-kelma tal-Alla hija ċara, tikolx minna. Full stop, end of story, jieqaf hemm. Ix-xita ma waqafx ix-xogħol tiegħu fil-Eden dak kien il-bidu. Tul l-istorja tal-bniedem, ix-xitan kien attiv kontinwament bid-demonji kollha tiegħu biex b'dottrina falsa ibigħat lin-nies minn Alla. Kienet ukoll l-esperjenza ta' dawn l-insara x'qallhom? Qallhom għax jekk jiġi xi ħadd ieħor u jippridka Ġesu ieħor li aħna ma pridkajniex, jew inkella tirċievu spiritu ieħor li ma rċifejtux, jew inkella evanġeli differenti li ma lqajtux. Intom lil dawn in-nies tilqawhom ejja udħlu, poġġi bil-qiegħda, ejja nagħmellek kafè, x'għandek bżonn tgħidli, ejja ħanisma'. X'bħal dak li qallu għandna bżonn Ġesu ieħor, jew spiritu ieħor, jew evanġelju ieħor. Nista' nkun naf jekk jogħġbok xemm nieqes. Mhux biżżejjed Ġesu għalik u l-Ispiritu Santu li tak mhux biżżejjed. U tista' timpruvja u tagħmel evanġelju aħjar minn dak li għandek tal-grazzja. L-errur beda diħel fil-Knisja mhux fil-Medju Evu, fi żmien l-Apostli stess. Għalfejn kitiba litra lill-Galati. Għax dawn kienu qishom imsaħra bħal meta tara fatat qudiemek u toqgħod hekk. Dawn in-nies li ġew x'għandrulhom li aħna ġustifikati bil-fidi fi Kristu naturalment u żejt l-opri tiegħek u ċirkonċiżjoni u l-obbedjenza għal liġi możajika u għamel ħafna xogħol bil-ħidma tiegħek tnejn hu flimkien. U l-Galatin tawhom widen. U mbagħad għandek il-Kolossin illi ġew dawn ixandru Ġesu ieħor illi kien bħal wieħed mill-anġli elevat imma mhux essenzjalment Alla u again il-Kolossin tawhom widen u Pawli jktab litra l-Kolossin biex jikkoreġi dak li żball. U ma missa ngħidilkom noqogħdu nitkellmu x'ġara matul l-istorja tal-Knisja. Imma mill-bidunet tal-infalz fuq il-persuna ta' Ġesu, tal-infalz fuq il-xogħol ta' Ġesu fuq il-Kalvarju, tal-infalz kif issir Kristjan, tal-infalz kif tgħix bħala Kristjan, tal-infalz dwar l-Iskrittura. Sa żmienna, sa llum, dan huwa din aqra l-istorja tal-Knisja hija storja illi tara attakki wieħed wara l-ieħor kontinwi kif qegħdin naraw fi żmienna kontra l-kelma tal-Alla, kontra Kristu. Iva, anke aħna llum l-aħwa irridu noqogħdu attenti. Maħniex immjun illi lilna ma jiġrilna xejn. Irridu noqogħdu attenti. Fi żmienna stess hawn min jippridka Ġesu ieħor. Il-Ġesu li nemmnu fih aħna huwa dak illi miet għal dnubietna darba għal dejjem u li tela s-sema u qiegħed bil-qiegħda fuq l-eminja tal-Missier. Imma hemm Ġesu ieħor illi ta' kuljum bħal bejjem tat-Testament il-Qadim irid jiġi sagrifikat mill-ġdid fuq eluf tartali mad-dinja kollha biex jagħmel tajjeb għad-nubiet. L-aħwa dak huwa Ġesu ieħor. Jew Ġesu ieħor illi huwa maqsum fi tnejn. Salvatur, tista' tilqgħu bħala Salvatur, imma sit jew mulej, dik hija optional, dik hija extra bħal meta tixtri karozza u tista' żżidilha xi affarijiet, mhux bil-fors toħodhom, dak tista' żżidhom jekk trid. Dan huwa l-Ġesu pritkat f'ħafna pajjiżi, speċjalment fl-Amerika. Aċċettah bħala s-Salvatur tiegħek u mbagħad jekk trid, jekk jogħġbok meta trid,
kumdita tiegħek aċċettaw ukoll bħala Sid jekk trid. Xorta waħda tmur il-ġenna volja ma taċċettax bħala Salvatur. Dak huwa Ġesu ieħor. Il-Ġesu tal-Iskrittura meta jifdina awtomatikament isir il-mulej tagħna u aħna nkunu mixtijin bi prezz allura aħna tiegħu, skjavi tiegħu u l-mulej tagħna mill-ewwel mument tal-konverżjoni. Mhux xi ħaġa li tagħmilha xi żmien wara. U spiritu ieħor, l-Ispiritu is-Santu meta jiġi fil-ħajja ta' bniedem, iniżlu arku bteħ f'indiema u f'qima lill-Alla. Imma hemm spiritu ieħor li taraw anke fuq videos illi iwaqqa n-nies waranijiet bħalli kieku dak huwa l-Ispiritu tal-Alla. Le, bied dak huwa spiritu ieħor. U l-Ispiritu tal-Alla jallimna jigglorifika l-Kristu, jallimna l-kelma tiegħu biex il-qima tagħna tkun raġunata biex aħna fimna min huwa Alla u għalhekk nirrispondu bil-qima tagħna lejh. Imma dan l-Ispiritu ieħor jibda lill-bniedem u d-diskors tal-bniedem fi ħsejjes bħal tal-annimali u dak isejħulu qima. Dak huwa spiritu ieħor. Biex ngħidu għall-Evanġelju ieħor. L-Evanġelju li tibda bil-fidi imma mbagħad kompli blokri tiegħek biex timmerita l-grazzja bħalli kieku tista' timmerita dak li ma jistax ikun immeritat. Dan huwa l-Evanġelju li ħafna minn ħutna Maltin jemmnu fih. Emmen imma mhux temmen biss trid twettaq l-opri tiegħek u tagħmel il-penitenzi biex tpatti għal dnubietek inti biex timmerita l-grazzja tagħna. Jew Evanġelju ieħor li jgħidlek Evanġelju ta' grazzja pura. Aċċetta l-Kristu għex kif trid xorta waħda ħassalva. Dan huwa l-Evanġelju li jsir li jagħmel mill-grazzja tal-Alla skuża għad-dnub. Huwa Evanġelju fatt. Dawn huma l-erruri l-aħwa li rridu nagħtu kasom. Anke aħna fi żmienna u oħrajn. X'inhi l-biża' kollu? Il-biża' li bħalma s-serq għarraq beva hekk aħna wkoll nkunu mqarqin fil-ħsibijiet, fit-tagħlim, f'dak li nemmnu. Mhux għax sempliċement biddilna l-ħsieb tagħna, imma għaliex dottrina falsa twassalna biex tbedna mill-fedeltà tagħna lejn Kristu. Mid-devozzjoni tagħna lejn Kristu. Dottrina falsa dejjem tbijat lin-nisrani, lill-Knisja minn dik id-devozzjoni waħda, dik il-qima unika li għandna nagħtu lil Kristu. Ġesu, dak il-Ġesu kif narfuh fil-verità mill-paġni tal-Iskrittura huwa kollox għalina l-Kristjani. X'għandna aħna bħal Evanġeliċi? M'għandna xejn ta' din id-dinja. Imma għandna kollox għax għandna l-Kristu. U frankament m'għandna bżonn xejn iktar. Aħna għandna l-Evanġelju. L-Evanġelju tal-grazzja tal-Alla huwa biżżejjed għalina. Għax bl-Evanġelju għarafna l-Kristu u narfu l-Kristu u bl-Evanġelju nimxu ma' Kristu fit-triq tiegħu. U għandna l-Ispiritu Santu il-dmir tiegħu, x-xogħol tiegħu li jeżalta lil Kristu f'ħajjitna. M'għandna bżonn xejn iktar. Pawlo qala fi 3 kelmiet. Għalija il-ħajja hi Kristu. U min ħajjiġi biex ibedna minn Kristu jkun qed joħdilna kollox li għandna prezzjuż f'ħajjitna. John Owens fi priedka li priedka fil-House of Commons l-Ingilterra sekli ilu. Għalilhom hekk il-parlamentari. Ġesu u triq. Mingħajru l-bniedem hu bħal Kajjin jiġġerra u vagabond. Ġesu u l-verità mingħajru l-bniedem hu giddieb bħas-serpent il-qadim. Ġesu huwa l-ħajja mingħajru l-bniedem hu mejjed fi ħtijietu u dnubietu. Ġesu hu d-dawl mingħajru l-bniedem mitluf fid-dalma tal-lejl. Ġesu d-dilja mingħajru l-bniedem huwa fera nixfa lesta għall-ħruq. Ġesu hu l-alfa u l-omega, l-ewwel u l-aħħar, bidu u tmiem. Mingħajru l-bniedem m'għandux bidu tal-ferħ u lanqas tmiem għall-miżerja tiegħu. Mulej Ġesu.
Kien ikun aħjar li qatt ma kont milli nkun mingħajrek. Kien ikun aħjar kieku qatt ma twelidt milli mmut mingħajrek. Amen. Din hija l-espressjoni tal-imħabba tagħna lejn Kristu. Bħala rusa l-Knisja ma messiex, ma tistax illi tagħti wiċċ ħadd ieħor. U tagħti wiċċ ħadd ieħor meta tisma' dottrina falsa. Meta tagħti widen għal diskors, għal tagħlim illi huwa tagħlim li huwa lem jew kontra it-tagħlim tal-Iskrittura. Ejja nkunu fidili lejn Kristu. Ejja nkunu fidili lejh. Ħalli nikkonkludi billi nsemmi 4 punti li nixtieqkom tikkonsidraw sewwa. L-ewwel nett, tqix lilek innifsek baref. Inti wkoll suġġett li tkun imqarrab. Qatt rajtu, żgur li rajtu anzi, hemm xi programm ta' maġija u jiġi dan u quddiem għajnejk jitħabbik. U inti tajt imma kif, min fejn ġabu? Dak kif għamilha vera? U għaforri tista' tagħmilha quddiem it-television u terġa' tagħmlu rewind u terġa' taraw, ma tindunax kif għamilha. Issa jekk quddiem għajnejna stess xi ħadd jista' jitħaq bina u aħna nieħdu gost naraw x'nafu li qed jitħaq bina u rriduh jitħaq bina u nagħmlu minn kollox biex naraw kif nabduh ma naqbduhx. Imma dak turi ħaġa li aħna kapaċi nkunu mqarqin faċilment. Aħseb wara fl-isfera spiritwali kemm huwa faċli illi nkunu mqarqin. Ejja ma naħsbux illi aħna invincibbli. Aħna nistgħu nkunu faċilment imqarqin. Tarif qed tgħidilna hekk. Biex tibża' biex ma tdeffissim nieħrek fejn ma jesakx. Biex ma tmurx f'sites questionable u taqra kotba illi huma miktubin minn nies li huma ifi. Laqas biss taf min huma. U qed tagħtihom widnejk u qed tismagħhom u qed taqrhom. Attent. It-tieni, mhux biss ma tridx tqis lilek innifsek baref, imma tissottovalutax il-makkakerija tas-serb, tax-xitan. Ix-xitan huwa wisq aktar intelligenti minnek u minna kollha flimkien. Jekk xejn għandu eluf ta' snin ta' esperjenza kif jgħaddi żmien biex ma ngħidix bil-Malti pur bin-nies. U il-ministri tiegħu bħalma u juri lilu nnifsu bħala anġlu tad-dawl, anġlu kull ma tfisser messaġġier. U d-dawl hija referenza għal dak li huwa pur, nadif, tajjeb, veru, għal Alla nnifsu. Mela ejja din il-metafora nifhmuha sew. Satana jippreżenta lilu nnifsu bħala messaġġier ta' Alla. Sewwa? U meta ħajjidher, mhux se jidher fil-kruwa u l-oxxenità tiegħu ta' bniedem ta' persuna maħmux li tassewu u qarriq u giddieb u qattil. Jidher sabiħ. Jidher sabiħ. U l-ministri tiegħu x'jagħmlu? Ukoll jitgħattew biex jidhru bħala ministri tal-ġustizzja, ministri tas-sewwa. Għalhekk ħanerġa' ngħidilkom, tissottovalutawx il-qerq li hemm f'din id-dinja minn tant nies li qegħdin ixandru affarijiet spiritwali f'isem Alla, kontinwament jitkellmu f'isem Ġesu, kontinwament jikkwotaw mill-Iskrittura, imma fil-verità huma xejn għajr għaddejja tax-xitan li qiegħed hemm
l-oġġettiv wieħed tiegħu illi iqarraq bik. Iġini f'moħħi kittieb skolari Ingliż, N.T. Wright, li huwa skolar prima klassi. Il-kitbi tiegħu huma verament mirquma u studjati. U dan sar popolarissimu fost l-evanġeliċi. Għaliex? Għaliex kiteb ktib tajjeb ta' difiża tal-qawmin ta' Kristu mill-mewt. U rebaħ il-qlub li mħuħ ta' tant evanġeliċi. Imma mbagħad aktar quddiem beda jikteb kod boħra, fosthom perspettiva ġdida dwar il-ġustifikazzjoni bil-fidi kif hija malma mill-Apostlu Pawlu. U ħafna nies jagħtu kasu u qegħdin ibedhom mid-dottrina ta' ġustifikazzjoni bi grazzja permezz tal-fidi biss fi Kristu biss. U effettivament fl-aħħar mill-aħħar iwaslek li inti tkun iġġustifikat bl-opri tiegħek. Dawar id-direzzjoni tar-riforma lura lejn Ruma. U jibqgħu jagħtu kasu. Aqbad il-kodba kattoliċi, aqbad il-katekiżmu tal-Knisja Kattolika, aqbad il-kodba tal-Jehovah Witnesses. Ssib xi kwotazzjoni jew tnejn mill-Iskrittura, imdew din bil-kwotazzjoni mill-Iskrittura. B'naqra stuzja, b'naqra ħażen tista' tgħid l-Iskrittura tgħid li trid int. U ġiba tgħid u tawġilha jdejja u jkollha tgħid li trid inti. Insomma, ma nkunux impressjonati sempliċement għax hemm ktieb li fih ħafna kwotazzjonijiet mill-Bibja. Jiena matul is-snin għamilt ħafna interaction ma' apologisti kattoliċi li jiddefendu l-Knisja Kattolika u t-tagħlim tagħha fil-website. ħafna ġranet u sigħat għattajt, nisma' u naqra l-argumenti tagħhom, u huma argumenti sodi, argumenti li ma tkunx attent, joħduk, jirbħuk. Mbagħad tibda tara fil-tricks tagħhom, mbagħad tibda xommhom minn 7 mili bot. Għax fl-aħħar mill-aħħar jiena jekk nitkellem ma' Kattoliku naf fejn ħajwassalni. Naf fejn ħajwassalni. Fejn ħajwassalni. Illi mhux Kristu biss bħala medjatur, ma Kristu Marija u l-qassisin u l-qaddisin kollha. Hemmhekk ħajwassalni biex ngħid li iva nista' nagħmel l-istatwi u ninżel qudiemhom minn qimhom. Naf illi ħajdli li rrid nagħmel l-opri tiegħi u rrid nagħmel sakrifiċċji biex insalva. Naf fejn ħajwassalni, minn għaliex ħanoqgħod nitlef il-ħin ma' argumenti frivolużi tiegħu biex jirbaħni tassew alla bla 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 mbagħad huwa safa ħammel ħadd titlef kollox. Għodu attenti. Marrux dik it-triq. Il-min tafu tistaqsix għalih jgħid il-Malti. Jekk taf li bniedem l-intenzjoni tiegħek li jwaslek f'point B u inti ma tixx mur point B għax taf li dak mhux il-Vanġelu, allura toqgħodx titlef ħin miegħu. Evita dak li huwa differenti. Evita dak li huwa ġdid. Evita dak illi huwa ieħor. Meta l-Korintin ġew u semgħu b'Ġesu ieħor, Evanġelu ieħor, Spiritu ieħor, messhom qalu le grazzi jien għandi Ġesu. U l-Ġesu li nemmen fih jiena huwa biżżejjed għalija għax huwa perfett. M'għandix bżonn ieħor. Thank you very much. Ejja morru lura l-Iskrittura. Għax fl-Iskrittura nsibu l-verità, fl-Iskrittura nsibu l-Ġesu ta' veru, fl-Iskrittura nsibu l-Evanġelju, fl-Iskrittura nsibu l-Ispiritu u l-ħajja. Nagħlaq billi nikkwota sempliċement vers mill-Kolossin li Pawlu qala lil dawn in-nies ukoll li kienu qegħdin jiġu mqarqin imma għada tottalina llum. Oqgħodu attenti. Oqgħodu attenti li ma jkunx hemm xi ħadd li jħodkom bħala priża. Permezz ta' filosofija u ingan battal skont it-traduzzjoni tal-bniedem, skont il-prinċipji elementari tad-dinja u mhux skont Kristu. L-aħwa oqgħodu attenti.